Moment me l-isbaħ okkażjoni importanti ħafna imma wkoll ta' ferħ fejn Kristin u Joseph fl-aħħar se jiżewġu. U din il-kuntentizza tagħhom minkejja ċirkustanzi kollha, konna nistqarru. Jixtiequ jaqsmuha magħna mhux għax bdiet illum. Imma xilha tinbena u llum jixtiequ jagħmluha uffiċjali quddiem Alla u l-Knisja tiegħu, quddiem il-familjari u quddiem sħabhom kollha. Jiena Joseph nieħu lilek Kristin Marti u nwedek li nżomm ruħi fidin lejk fir-risk tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Joseph huwa dan iċ-ċirkett bħala sinjal ta' mħabbti u tal-fedeltà tiegħi lejk fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu.